Aktar minn 4,000 siġra se jitħawlu grazzi għall-inizjattiva Islands Cleanup immexxija mill-Ministeru għall-Ambjent. L-inizjattiva parti mill-kampanja Saving Car Blue bl-appoġġ ta' Project Green ġabret flimkien madwar 500 volunteer minn 20 entità governattiva qdiet mhux governattivi u kumpaniji privati. F'dawn l-aħħar xhur inġabru l fuq minn 2000 tonnellata ta' skart minn widien u tindif tal-bajjiet u Project Green se tħawel żewġ siġriet għal kull tunnellata ta' skart miġbur. Fil-jum dinji ta' tindif diversi volontiera naqdu fi cleanups li ġew organizzati f'diversi postijiet fosthom Dwejra Lines u Wit is-Sewda. Is-9 ta' Settembru volontiera ħadu sem ukoll fi cleanup. Il-materjal kollu mor legalment miġbur mis-siti jiġi separat fuq il-post skont ir-regolamenti tas-separazzjoni tal-iskart u bekk jiġi żgurat li kull materjal riċiklabbli miġbur jiġi proċessat ukoll għar-riċiklaġġ. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli ringrazzjat lil volontiera kollha tal-li parteċipaw f'din il-kampanja ta' tindif. Minnaħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Project Green Steve Ellul għal kif Malta naqdet ma' miljuni ta' volontiera minn 197 pajjiż biex ġie mfakkar il-jum dinji ta' tindif għal pjaneta aktar nadifa.